hija kwistjoni ta' karattru. Hekk stqarr il-Prim Ministru Joseph Muscat meta ddeskriva d-differenza fl-atteġġjament tiegħu u tal-kap tal-Oppożizzjoni meta affaċċjati b'allegazzjonijiet differenti. Kwistjoni ta' karattru ta' persuna li mhux ħanikritika personalment, imma politikament meta rċieva SMS tad-DB mar fuq it-television jattakka lin-nies ma joqgħodx għal naqra pressjoni, kif ikun hemm naqra pressjoni jikrakki. Il-Prim Ministru osserva li l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil joħroġ dajjef u minflok joqgħod għall-investigazzjoni jistaħba. Hekk qed jagħmel fil-każ ta' frodi mill-Partit Nazzjonalista bil-fondi Ewropej. Dan b'kontrarju għall-azzjoni li l-Prim Ministru Joseph Muscat dejjem għażel li jieħu anke jekk din kienet tinvolvi passi drastiċi kontra nies madwaru meta kien hemm ċertu allegazzjonijiet. Il-kap tal-Oppożizzjoni meta kellu dil-kwistjoni tad-DB mar il-qorti imma biex jwaqqaf lill-Kummissjoni Elettorali milli tinvestiga l-irċevuti folots illi bi frodi u ordna li joħorġu biksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Għaldaqstant, quddiem l-aħħar każ ta' frodi mill-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru qal li issa Simon Busuttil għandu għażla qudiemu. Issa wieħed irid jarek Simon Busuttil u x'ħajamel bħali li jkun hemm allegazzjoni u jibgħat għall-investigazzjoni jew inkella u x'ħajkompli jistaħba u jissibtu skużi biex dan ma jsirx. Tem billi fil-waqt li rrikonoxxa li mhuwiex perfett, stqarr li dejjem għażel li jġor responsabilità politika għall-iżbalji li setgħu saru. Dan fl-istess waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni jibqa' jitkellem biss. Meta jiġi jassiw in-no, meta jiġi fuq każijiet ċari ħafna tad-DB tal-ċedoli u issa tal-finanzjament, dan fl-aħħar mill-aħħar issibu li he is all talk u mbagħad ma jaħux azzjoni.